Sessjoni ġdida tal-Parlament bdiet bi proposta l-riformi fih dan l-istess Parlament. Dan b'abbozz ta' liġi dwar is-servizzi parlamentari imressaq mid-Deputat Prim Ministru Louis Grech. Fl-20 sena li għaddew kien hemm diversi sejħiet biex il-Parlament ikollu aktar awtonomija. Naħseb li qatt ma twetta għax kien hemm biża' mill-bidla. Biża' li l-Gvern tal-ġurnata jitlef il-kontroll amministrattiv u l-kontroll burokratiku. Dan il-Gvern mhux talli ma beżax talli minn dejjem hemmen li riformi fl-istituzzjonijiet bħall-Parlament iġibu aktar fiduċja. Aħna qabel l-elezzjoni fil-programm elettorali konna għadna li aħna nixtiequ li jkun hemm iktar proċess demokratiku fl-istituzzjoni tal-pajjiż u l-ogħla istituzzjoni hija l-Parlament. L-att għandu jwassal biex l-amministrazzjoni tal-Parlament ikollha l-istruttura u r-regoli amministrativi interni tagħha billi tkun maqtuha totalment miċ-ċivil. Se tfassal pjan finanzjarju istess u ser tiddistingwixxi ruħha legalment. Membri parlamentari jibdew igawdu minn ambjent u servizzi li jkattru ħidma aktar effettiva, effiċenti u indipendenti fil-Parlament. Din il-bidla mhix iżolata, dalwaqt se jkunu proposti emendi fl-ordnijiet tal-proċedura biex dawn ikunu aktar pratiċi u effettivi u għadd dwar l-istandards fil-ħajja pubblika. Bħala President ta' wieħed mit-tliet organi tal-Istat, l-Speaker tal-Kamra jingħata aktar flessibilità, libertà u rikonoxximent. Aħna jidrilna li b'dawn it-tibdiliet li qed nagħmlu rridu nħallu legat lill-ġenerazzjonijiet futuri, legat ta' istituzzjonijiet li jkunu iktar maturi u iktar jirriflettu żminijietna u wkoll li jagħmlu s-soċjetà tagħna pajjiż iktar matur, iktar progressiv u iktar żviluppat. U koll li jirrifletti dak li jkunu jridu ċ-ċittadini. Finalment qegħdin hemm aħna biex inservu ċ-ċittadini mhux għall-kontra.